Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum qegħdin nofrdi l-Quddisa għar-Roħ Peter Gawċi. U biex nistħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek, mulej ħnina. Int kollok tjieba mal-midinbin, Kristu ħnina. Int avukat tagħna quddiem il-Missier, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix saldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lut, Ħuti, intom ma rsaqtux lejn in-nar materjali u jħeġġeġ tas-Sinaj, lejn dak is-swiet u d-dlam u r-riefnu, lejn dak id-daq ta' tromba u ħoss ta' kliem li dawk li kienu jisimgħuh talbu bil-ħerqa biex ma jkellimhomx aktar. Kienet hekk tal-biża' dik id-dera li Musej qal qiegħed nirtiegħed bil-biża'. Imma intom ersaqtu lejn il-muntanja ta' Sion u lejn il-belt ta' Alla li hi Ġerusalem tas-sema. Ersaqtu lejn eluf ta' anġli f'ġemma ferrieħa, lejn il-ġemma tal-ulijiet ewlenin li jisimhom hu miktub fis-sema, lejn Alla li mħallef ta' kulħadd, lejn l-erwieħ ta' nies tajba u perfetti, lejn Ġesu il-medjatur ta' patt ġdid u lejn id-demm imraxxax tiegħu li jitkellem b'mod aqwa minn dak ta' qabel. Il-kelma tal-mulej. Naħsbu u Alla fuq it-tieba tiegħek. Naħsbu u Alla fuq it-tieba tiegħek. Kbir il-mulej ta' min ifaħru ħafna fil-belt ta' Alla tagħna. L-għolja qaddisa tiegħu għolja mill-isbaħ l-għaxqa tal-art kollha. Naħsbu u Alla fuq it-tieba tiegħek. L-għolja ta' Sion fil-qalba tat-tramuntana hi l-belt tas-Sultan il-Kbir. Alla fil-fortizzi tagħha wera ruħu bħal sur qawwi. Naħsbu u Alla fuq it-tieba tiegħek. Kif smajna hekk rajna f'belt il-mulej tal-eżerċti fil-belt ta' Alla tagħna, Alla jżomma sħiħa għal dejjem. Naħsbu u Alla fuq it-tieba tiegħek. Naħsbu u Alla fuq it-tieba tiegħek f'nofs it-tempju tiegħek bħal ismek u Alla hekk tifħirek satru fl-art jasal, il-leminija tiegħek bis-sewwa mimlija. Naħsbu u Alla fuq it-tieba tiegħek. Alleluja, alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet jgħid il-mulej, indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ it-tnax u beta jibgħathom tnejn fil-waqt li tom is-seta fuq l-ispirt il-ħżiena. U issihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq li f'ħatar, la ħobs, la ħorġa u lanqas flus fi ħżiemhom. Imma li jilbsu l-qrieq u jxiddu u ma jxiddux żewġ tilbiesi. Għalilhom fejn titħlu f'xi dar ibqgħu fiha sa ma titilqu minn hemm. U jekk xi post ma jilqgħukomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela jxandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten u dilku ħafna morda biż-żejt u żejnuhom.
Il-kelma tal-mulej. Dan il-Vanġelu tal-lum jerġa' jfakkarna fil-verità li meta Ġesu jsejħilna, jiġifieri il-ħajja nisranija tagħna kollha kemm hi, ma hix biss għalina nfusna, anzi mhix għalina nfusna, imma trid wassal biex aħna mbagħad inwasslu din l-laqgħa ma' Ġesu għand l-oħrajn. Fil-fatt hawnhekk fil-Vanġelu jibda li sejjaħ l-12 beda jibgħathom tnejn tnejn fil-waqt li tawhom is-seta fuq l-ispirt il-ħżiena. Ġifieri Ġesu li jibgħat lid-dixxipli tiegħu biex isiru huma stess apostli. Issa għalkemm Ġesu bagħathom fil-ħajja tiegħu, x'inġew fid-diffikultà, x'inġew quddiem is-salib, x'in Ġesu għadda bil-passjoni tiegħu, il-mewt tiegħu, daw l-istess dixxipli għaddew minn żmien ta' biża'. Kellu mbagħad jiġi l-Ispirtu Santu biex jagħtihom il-qawwa u ma jibżgħux u jibqgħu għaddejjin ixandru l-Ġesu. Però kollox fil-ħin tiegħu. Però importanti aħna nistaqsu lilna nfusna u naraw il-ħajja tagħna hix tagħti frott. Għax jekk mhix tagħti frott, forsi jien minix nisma' biżżejjed il-kelma t'Alla, forsi qed niġġieled tal-affarijiet li mhumiex tiegħi. U x'jgħidilhom Ġesu? X'istruzzjonijiet jagħtihom? L-istruzzjonijiet li jagħtihom f'din il-missjoni hi li ma jkunux marbutin iżżejjed mal-affarijiet tad-dinja. Jgħidilhom xejn tieħdu xejn magħkom għat-triq li fil-ħatar li tużah biex timxi, il-ħorġa, la ħorġa qed jgħidilhom, ġifieri toqgħodux tieħdu flus żejjin magħkom, lanqas flus fi ħżienkom, imma hu l-qorq tmur xħafi ħalli tista' timxi taġġel. Imbagħad jgħidilhom ukoll toqgħodux taħlu l-ħin tagħkom ma' min ma jridx jisma'. Fejn tidħlu f'xi dar, ibqgħu fiha sa ma titilqu minn hemm. U jekk xi ħadd ma jridx jisma'kom, itilqu minn hemm u farfru trapp minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ġesu effiċjenti ħafna. Jekk ikun hawn xi ħadd ilu jipprova jinsisti jibdel l-istess ħaġa snin, forsi jkun għadu ma wasalx il-mument tagħha. U Ġesu jagħtina dan l-istil. Pereżempju xi ħadd jiffissa fuq it-tfal tiegħu, jkun jridhom jinbidlu, jkun jridhom bil-forsi semgħu l-quddies għal ħadd. Dak li ffissar u aktar ta' ħsara milli ta' ġid. Ġesu jgħidlek dak li jkun issuġġerilu jekk jilqa' jilqa', jekk ma jilqax ħalleh sa x'in jasal il-mument tiegħu. Għax forsi b'dawk l-affarijiet li aħna niffissaw fuqhom, imbagħad il-ħażin ikun itellifna milli nagħmlu ġid aħjar u ġid akbar x'imkien ieħor. Kemm nitolbu l-Mlejlum jagħtina l-erf tiegħu biex dan il-Vanġelu li qegħdin naqraw ikompli jagħtina d-dawla l-ħajja tagħna, dawl konkret. Ejjew nitolbu l-Mlejjenna narfu aktar x'inhi il-missjoni tagħna u ejjew naraw dan mill-frott li qed inħallu. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa nqum bil-wifqa u nresqu t-talb tagħna. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja għall-Papa l-Isqfijiet tas-Saċerdoti biex fuq l-eżempju ta' Ġesu kull membru tal-Knisja jaraf il-missjoni tiegħu skont dan l-istil li jurina Ġesu. Nitolbu. Għalina l-koll jinsejjaħtilna bil-magħmudija u bil-ħajja tagħna enna nkunu dixxipli tiegħek fid-dinja. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin il-Pellegrini College jżuru dan is-santwarju biex fis-santwarju jsibu nies li jresquhom lejk. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema.
Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Missier li jista' kollox. Fuq l-artal tiegħek aħna għaddejja tiegħek qegħdna l-offerti tagħna. Fi ħniena tiegħek ilqagħhom u għamel is-sagrament tal-fidwa tagħna. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħar lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja f'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qegħdtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u faħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna nfaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Bil-feħil għaw minn tijek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra x'għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li inna nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Peter Gawċi, ftakar fil-mejtin kollha
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru bil-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf ta'allam, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Mulej tqawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Għamel nitolbuk li bdil l-għajnuna tas-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.